Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Elisha Buġeja Sajt ħabbret it-twaqqif tal-entità Aquatic Resources Malta b'investiment ta' €1,000,000 kif allokat fil-budget għas-sena 2024. Permezz ta' fondi Ewropej din se tkun qed tinvesti €10,000,000 fi proġetti ta' riċerka u innovazzjoni ġodda biex tingħata spinta kbira lis-setturi lokali tas-sajt u l-akwakultura. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu, Dr. Buġeja Sajt stqarret li Aquatic Resources Malta se tiġbor ir-riċerka u l-prattika taħt saqaf wieħed filwaqt li se tgħin lill-Gvern iwessa t-tarif tiegħu dwar dak li qed jiġri fil-ibħra tagħna kemm mill-lat ekoloġiku kif ukoll minn dak soċjo-ekonomiku. Hija qalet li tali inizjattivi jgħinuna nsostnu l-istok tal-ħut eżistenti fl-ibħra lokali filwaqt li nassiguraw settur tas-sajt aktar sostenibbli ekonomikament u ambjentalment. Dan hekk kif is-settur tas-sajt u l-akwakultura għandhom potenzjal kbir għat tkabbir tal-blue economy f'pajjiżna. Nemmen li Malta bħala gżira mdewra bil-baħar għandna bżonn aktar riċerka dwar l-istokkijiet tal-ħut dwar kif nistgħu nisfruttaw anke il-potenzjal tal-akwakultura. Aħna bħala pajjiż diġà rnexxielna infaqsu l-awrat u l-isnottu l-aċċol qegħdin naħdmu anke fuq ir-rizzi u rridu naraw li iva nassiguraw aktar is-sostenibilità tal-istokkijiet tal-ħut tagħna u anke nassiguraw anke s-sigurtà tal-ikel. Dr. Buġeja Sajt saħqet kif permezz ta' entità bħal din se jitkabbar aktar għarfien u aktar speċi fis-suq waqt li se jsir aktar investiment fi xjenzati lokali u jiġu attirati dawk rinomati internazzjonalment fi proġetti ta' dan it-tip. Opportunitajiet ta' kollaborazzjoni bħal dawn huma wkoll kruċjali fid-dawl tal-investiment li qed nattiraw għaż-żona ekonomika esklusiva ta' pajjiżna, inkluż bit-twaqqif ta' fish farms ġodda u opportunitajiet ġodda ta' impjiegi. Ix-xjenzat speċjalizzat fl-akwakultura Robert Vassallo Aġus stqar kif entità bħal din hi ferm importanti f'pajjiżna għal aktar investimenti biex is-sajt u l-akwakultura jimxu l-qudiem. Il-ħtiġ tal-Aġenzija hija illi nkunu nistgħu niffukaw iżjed fuq riċerka tal-akwakultura u tas-sajt. B'din l-entità nkunu iżjed flessibbli, noffru flessibilità u nkunu nistgħu wkoll noffru wkoll pereżempju kundizzjonijiet aħjar għal min ikun xjentist jew tekniku f'dan il-qasam.